M'hawnx post aħjar minn Malta fejn tista' tkun innovattiv u tiżra l-bidla. Dan qalu l-Prim Ministru Joseph Muscat meta kienet jindirizza edizzjoni oħra tas-summit dwar l-innovazzjoni bit-tema Changemakers illi qed ilaqqa taħt saqaf wieħed bosta investituri Maltin u barranin. F'diskors li rrifletta t-tema tas-summit il-Prim Ministru fisser bi gburija l-viżjonijiet li pajjiżna fassal għall-futur f'diversi oqsma. Semma kif Gvern Laburista mmexxi minnu kien innovattiv f'bosta oqsma ġodda bħal blockchain u d-DLT. Il-Prim Ministru qal kif il-pass li jmissuha li Malta tinvesti b'mod sostenibbli fl-intelliġenza artifiċjali biex din tkun infilsata fuq oqsma oħra tas-soċjetà tagħna bħat-turiżmu u s-servizzi tas-saħħa. Qal li dan kollu huwa parti mill-istrateġija nazzjonali tal-intelliġenza artifiċjali li nieda l-Gvern jimilu li fost l-oħrajn se torbtu b'numru ta' proġetti pilota fl-4 snin illi ġejjin. Semma wkoll l-istrateġija għall-esports u għall-ispazju għal għanijiet ta' kummerċjalizzazzjoni u tkabbir. Iżda qal li biex dan kollu jkun sostenibbli jeħtieġ li nkomplu ninvestu fl-edukazzjoni. Qal illi flimkien ma' riċerka din hija ċavetta ewlenija biex tinħoloq bażi għal kull settur u biex dan jiftaħ il-bibien tiegħu. Xi ħaġa li sostnija wkoll iċ-Chairman tal-Malta Innovation Summit Johan Zammit. L-itos tal-Malta Innovation Summit kien dejjem l-edukazzjoni. Jiġifieri, illi inti ikollok meta ngħid edukazzjoni minn skejjel sa persuni adulti li ħarġu mill-iskola li jkomplu jitalmu fuq it-teknoloġija, speċjalment fuq it-teknoloġiji emerġenti. Għandna bżonn ta' ħafna iktar l-edukazzjoni hija l-kor ta' kollu. L-ewwel nibnu plattaforma soda ta' edukazzjoni u mbagħad nistgħu nagħmlu kull ħaġa oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.